Għal darb'oħra każ ta' moħqrija fuq l-annimali, 6 iqtates faw ivvalenati fi ġnien fl-isptar Boffa fil-Florjana. Nies li jgħixu fl-inħawi qalu li dawn il-qtates qatt ma taw fastidju lil ħadd. Kienu jingħataw l-ikel u jinżammu f'ambjent nadif li jixirqilhom. Tkellmet magħna Sandy Bray li tieħu ħsieb parti mill-post fejn jinżammu l-qtates. Qasmet il-weġa u d-disappunt tagħha dwar dak li ġara. Il-ħamis tal-ġimgħa l-oħra. In-nota xi ħadd li kien jitmagħhom li huma għaddejjin jimxu jidru illi kienu avvalenati, skuxxati mal-art. Hija reaction ta' valenu li nafu x'inhu, probabbli warfarina, għax jibdew jamorġġjaw ruhom minn ġewwa. Prova jaqbadhom u ma rnexxilux, u mbagħad sparixxew ġifieri, daqta ma darux iżjed, daw kienu dejjem fi ġnien, ma jiċqalqux minn hemm. Ovvjament illi xi ħadd ivallenhom hemmhekk. Sandy Bray tappella għal iktar infurzar tal-liġi kontra min qed jibqa' jwettaq moħqrija fuq l-annimali. U nixtieq li dawn l-affarijiet jiġu investigati, mhux qtil tal-innoċenti, qtil ta' min m'għandux kelma, ta' min ma jistax jiddefendi ruħu u jibqa' għaddej kollox scot free. Irridu nibdew ninvestigawhom u naraw x'inhuma dal-affarijiet.